B'investiment ta' 5 miljun euro l-kumpanija Care Malta fetħet id-9 dar tal-anzjani tagħha. Casa San Paolo se tieħu post lukanda ta' 3 stilel u issa se ssir id-dar għal iktar minn 200 anzjan u anzjana. Fost il-faċilitajiet li se jgawdu minnhom ir-residenti hemm is-servizz ta' librerija, kappella, pixxina, żewġ ristoranti u ċentru ta' rikreazzjoni. Din id-dar fiha 191 kamra tas-sodda flimkien ma' kmamar ta' trattament u kamra tat-tabib. Il-kap eżekuttiv ta' Care Malta, Natalie Briffa Farrugia, qalet li l-iżjed valuri li jagħtu motivazzjoni lill-kumpanija biex tkompli timxi l quddiem huma d-dinjità u l-iżvilupp tal-persuna. Waqt l-inawgurazzjoni tkellem ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat u tkellem kif aktar ma jmur il-popolazzjoni qed issir waħda anzjana ħafna. B'hekk tenna li l-isfida tal-Gvern hija li r-riżorsi jkunu użati b'mod iktar effettiv għal ġid ta' din is-soċjetà partikolari. Tenna li huwa ta' pjaċir għalih li jara l-privat jinvesti b'mod konxju filwaqt li qal li se jkun qed jaħdem biex iħajjar il-privat jidħol għal sfidi oħra bħal dawn. Semma id-diversi inizjattivi li qed jieħu l-Gvern għal ġid tal-anzjani, fosthom l-Istrateġija Nazzjonali għad-Dimensja.